StyleWatch is brought to you by Warehouse at Debenham Stinier, Electrovit Hangover Aid. How do I look? Jiena Peter, dan huwa StyleWatch Online. Carina, illum għandna lil Moira Delia magħna u ħanibdew mill-ewwel għall-ewwel ritratt. Tlaqna. Ekku għandna lil Kate Hudson fl-Oscars ta' din is-sena kienet libsa Atelier Versace. Moira x'taħseb fuq din il-libsa? Perfetta, perfetta. I would definitely wear something like that. Jiena naqbel miegħek, toġobni ħafna ħafna mir-rasa sa saqajja. Jekk ikolli l-Oscars jgħidu li red carpet naħsibha, mhux why not. Jimmiex, min il-libsa sabiħan, eħe. Però Kate Hudson, tiritani, allura vera diffiċli. Imma fuq libset najdu. Naf, naf, pero għalhekk diffiċli li mbagħad toġobni libsa fuq xi ħadd li jiritani, però hekk para libsa hija libsa sabiħa. Jiena għandija 10 points. Normali, libsa normali tajba red carpet. Normali, mela, naddu għal ritratt ieħor, tien ir-ritratt għandna din id-darba il-Vogue fuq il-Vogue. Kontroversja għajja dan ir-ritratt. Ke il-Kanye West u Kim Kardashian li kienu fuq il-cover ta' Vogue, Carina. Apparently they're being sued, eh? Aha, għalfejn? Vogue, they're suing them. Anna Wintour, ġara xi ħaġa li mhux suppost, għadhom ma ħarġux. Però mhux jiet iddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar. Mela, fil-fatt. Imma ġara minuta x'għadni ma fimx minn. Dawk kienu fuq il-cover ta' Vogue kif qed tara. U l-edituri Anna Wintour li hija l-iktar bniedma influenzjali fid-dinja tal-moda. Alla kontroversja. Biex tħalli xi ħaġa kieder fuq il-cover dan huwa. Soltu l-cover tal-Vogue huwa xi ħaġa. Jojbok? Ma jino ġobni nkonta najdu l-kom. Xem ħazin, xem ħazin. Għanara, għabel ma bdejna għatilom jek iġi xaħġa li ma toġobnix, għan il-beżnu ċali, għan għamela l-mojra mela. Ma jistax jojbok dak il-kave. Ġara, xpiet ħazin. Pero ġobni. Isma, mojra, tinżix li għandak il-fan. Aha, ma li titla li fawra. Ġifir jek tara xaħġa. Ok, għana dwa l-ritratti uħor. Kim Kardashian grazzi ħafna ritratt ieħor għandna darba minn Malta, ekku, hija Miriam Christine, dan huwa photoshoot li għamlet Miriam Christine. X'taħseb Mojra? Le toġobni, ja. Cute. Qabel ma settana wkoll, eh? Very neat, very sharp, le toġobni, anke l-libsa vera xejn. Jiena ngħid il-verità, kien hemm żmien li ma tantx kienet toġobni x'kienet tilbes però. Mbagħad isamlet kambjament u bdiet toġobni ħafna. Infatti dan look joġobna ħafna ħafna proset. Miriam, infatti naħseb għandna ieħor ta' Miriam Christine, id-darba kienet mistiedna fuq one night stand għanda libsa ħamra, minn qabjat għal ħamra hija patriotta ħafna Miriam. Minn sabiħa minn libsa sabiħa libsa kera. Mhux bitek x'din? Le jiena daw id-deep V's li juru ħafna cleavage. Ma nafx. Le, le, l-istil tagħha, stil ta' qabel tal-libsa bajd iktar tagħmilha b'saħħitha bħala. Libsa toġbok imma Mojra. Din le, l-oħra iva. Qabel magħkom jiena tidher bħala kwalità u tidher xejjaħa ħafna. Issa xa għanda 50 sena, aħjar ma najċe, insomma, 50 sena. Le, xorta ħelwa, le, jinn nara xorta ħelwa. Le, xorta ħelwa, għana ta' fuq l-istil. Fuq l-istil, għat nisbaj tukolari. Għana dwa l-ħar ritrat tumbat għanda xaħġa interesanti minn Debenhams, għan issam il-mol ta' Eurovision ta' din is-sena l-Romina Mamo. X'taħseb fuq din l-libsa ta' Romina Mamo? Li, jiet issas. Le. Sorry, skużawmi minnaj. Ħana mele. Mojra tuża l-imrewħa. Le moto ġobni xejn, assolutament. Tatti jek. Għax ta' ta' fawra. Ta' ta' fawra, tuża jek. Vera, mux bitek xejn. Mux bitek xejn. Għalfejn, xmux bok xejn. It-tul tal-libsa, l-kulur, il-qatt, fejqijat, il-xarma. Xejn pala tawtix. Karina? Li, jina, għessaċ il-libsa jan sinifikanti ħafna li dejja għanni fiħja il-proportions. Għax għanda il-proportion tal-waist sawek qasir ħafna u l-kumplament miex proportion. Allora jisek tiġi jisek tiġi naqas squat sawek, jiġi qasir tider iktar. Jiena xtiq kommentar ftit fuq iż-żeffiena għax moġbuni xejn jisa xi ħaġa tal-80s u 80s are gone, gone, gone. They came back 20 times and they're not gonna come back ever again. Ġifieri dawk moġbuni xejn, xejn, xejn. Qabel naddu ritratt ieħor ħanifqu għal naraw dan il-feature mingħand il-Warehouse by Debenhams. We gon' do this.
Hi, I'm stylist Carina Camilleri, and I'm here today to give you some ideas about the new warehouse collection which features at the Debenhams store in Tignes. This collection caters for us fashionable women and gives us a variety of clothes which we can wear from the office to a business lunch, to a dinner date, or dancing at the club. Let's see what this warehouse collection has to offer us fashionable women. Grazzi Warehouse at Debenhams naddu għal-iktar ritratt dejjem fuq StyleWatch online. Ir-ritratt li jmiss huwa ekku għandna lill-preżentatriċi fuq stazzjon lokali Elaine Degwara. Tina l-imrewħa issa. Għandrewħa fħalek. Għandi naqra ta' essay. Jien jidhirli u minnajr ma noqogħdu neħlu fil-kuntest ta' weight. Għax di dejjem problema. You know, u dejjem qegħdin ngħidu aħna fuq l-biss u mhux fuq il-persuna. Illi min ikollu ċerta piece irid joqgħod naqra attent, irid joqgħod attent iktar minn ħadd ieħor u kemm jista' jkun ma jinkixfux ħafna mill-ġisem, iktar ma tagħti inti jien dejjem ngħid Adele hija l-iktar bniedma li tista' tieħu eżempju minna. Li hija she's a full size figure, she's probably a size 14 and 16, però dejjem tidher kif suppost. Le, però jiena l-libsa ma ddejjaqnix l-istil tagħha u kif inhi libsa. Li kieku kont immur għall-kulur, per eżempju, kulur wieħed minn flok il-fjuri, ma ddejjaqnix il-kat, il-mod kif libsit, anzi, she's carrying it quite well fl-opinjoni tiegħi. Ma tagħmilix differenza jekk għandax piżejjed jew le. Anzi, big people jien jogħġbuni. Jogħġbuni narhom vera. Dejjem skont li adattaw il-libsa skont il-figura li kieku xi libsa green, emerald green. Però mbagħad tiġi li titħol f'kwistjoni, pereżempju huma moda l-fjuri bħalissa the season hija florals are very much in. Allura x'tagħmel dejjem ħadd ilbes l-iswed jew navy blue. Kont imur għal-light florals. Allura għandek option li inti per eżempju use florals on your upper body u l-kumplament użaħ skur. Jow nużaw li konna najdu qabel tromplej. Tromplej. Li kon tamel u dimbis. Dan huwa ritratt li bagħat lilna xi ħadd fuq il-Facebook page tagħna fakolkom fuq il-Facebook page ta' StyleWatch fejn tistgħu taraw dawn il-clips kien ritratt li bagħat lilna xi ħadd u mir-ritratt jidher li kienet tagħmel xi charity show ġifieri ngħidu la proset tal-li għamlet hekk, però aħna dejjem nikkummentaw fuq l-biesi. U infatti xi ħadd bagħatilna żewġ ritratti ta' Elaine, infatti għandna ritratt ieħor biex forsi nagħmlu ftit comparison bejn l-ewwel u t-tieni wieħed. Dan huwa t-tieni wieħed. Hekk vera toġobni ħafna ġibitni din. L-opinjoni tiegħi veru. Le, għalhekk qed nsaqsilek jien. Aha, sabiħa. Karina, x'taħseb? Full and beautiful, aha. Jina nara, mek, sort of, a bit of effort has been put into the styling, pero, ma toġob, ma joġobnix il-fat, illi qed nara ġiġ bocċi bojotaw, jow mux mfurra tajjeb, jow ma nafx. Pero, l-libsa tider helwa, kullu kombinazzjoni ta' orange u labjat jidru helwi. Pero, dik il-ħagġa li għandek għawek, isu see-through jow trasparenti, Naddu għal-ritratti ħor darba ritratti ta' modelli Maltin li ħor kontroversja kbira wkoll din is-sena peress li għamlu il-pasta. Ċet il-bes int pis. Għamlu dan il-pasta photo shoot li jużaw il-pasta. Jiena pasta photo shoot. Pasta photo shoot. Le, pasta photo shoot. Le, imma ma kienx photo. Kienet photo shoot vera u kienet idea ħelwa li titdaħħal il-pasta. Però ċertu li ma kienx il-pasta. Kienet idea tajba li tdaħħal il-pasta photo shoot, però. Blinkwit ħajqali kollox. Eżatt. Li forsi ma ġobrix kif użaw il-pasta, per esempio, dak il-ritratt li rajna, jisek
Asna m'għandix il-aġġettiv għala tajba biex nikolla. U mhux biex tiena u ritrattiv tal-pasta wkoll. Ma fimx il-kunċett. Da pasta ħadra ġifieri. Din il-photoshoot xejn ma fimta. Le, li hemm xi kultant il-photoshoot hemm bżonn tifhom. Imma kif kienet l-art director ta' del-photoshoot probabbli fissat fuq l-aġin. Immaġina li jkoll ħafna aġin. U l-aġin aħdar dak il-fluorescenz ma nafx kif. Naqbel nara mill-ibsa tiegħek ara l-aġin Carina tilbsu jisu bħala xi ġiżirana u naħseb ikun ixraqlek. Naħseb. Però fil-photoshoot le. Għandna ritratt ieħor ta' din il-pasta photoshoot, pasta. Is-sara da, kieku kien, per eżem, ma nista' ngħid xejn Moira. Jiddispjaċini ma' raġel ma jistax jidher sabiħ hekk. Tgħidu li xejn. Invertiti Kleopatra. Le. Moġbok xejn ġifieri. Xejn, make-up, no. Xejn, jiddispjaċini l-fiża. Jidher skomdu. Ħanna ddu għall-aħħar ritratt qabel nagħlqu l-StyleWatch online tal-lum. Ekku Lajza Minnelli fl-Oscar sta' din is-sena libset dan il-combo blu. X'taħseb Moira fuq Lajza Minnelli? Toġbi. Yes, nice. Tajb, Carina. Dispjaċini ħafna li iva ritratt kienet għada u għada ma tiflax. Għandha xaħġa problemi, something in the brain apparently. Jiena li moġbitni xara li għamlet dik istroffa blu taqbel, naħseb għall-leta taħħa. Ma rajta naqra too much li għamlet l-istroffa blu biex taqbel ma li l-libsa. I know what you mean, naqbel mek. L-unika ħaġa jien naħseb li missom in-nies li qegħdin jgħinu għal iżgur għandha n-nies qegħdin li jgħinu li jagħtu naqra iktar attenzjoni għad-detail kif toqgħod bil-wifqa. Inkella ma naħroġ tat-tip ta' ritratti. Moira, għandha li kellek troffa f'xarek taqbel ma l-libsa jkun libsa f'ħajtek għajdu l-verità. Li f'ħajti kull ma kelli fi żmien antik ħafna antikament kienet moda ħafna fl-80s li kollok xarek blaħmar, whatever. Pero f'dak il-kas, jien ta' dik l-età, u għej, ta' fizzom ruħa. Le, vera, lekka t ta' ċertu l-età. Aha, u b'dik l-istrofa ħa, uġbitni u kola. Mela, Moira, ħajkonna nal-u għawek dan StyleWatch online, klip iħor, nirgrazzi ħafna li kont maħna, nissa najt li Moira ma kienix daqsek kelba l-lume. Ux fil-kommenti tijak. Għax tobbiqtate sukor. Għax tobbiqtate sukor, għarrajt, ok. Kienet vera naturali proġett. Jena ħani ħuna għra dan id-drink, Electrovit. Cheers. Dak tal-hangover tija, kar. Dak tal-enerġija u da tal-immune system. Ekku, grazzi l-Electrovit sibu għamma nant il-farmaċiji ew l-anin. Narawkom darbohra fuq StyleWatch Online. Ciao. Bye. Look, legendary.